Mark, din il-kamra waslet biex issir l-art fl-aħħar tajjeb un-sertajna dal-programm qed nitkellmu fuq artijiet tip ta' art differenti bħalhuma parke, madum, però qabel xejn, xi jrid jiġri issa, x'inhu l-pass li jmiss ġod il-kamra? Mela, pereżempju f'dar kamra kif qed naraw, il-ġurnata nużaw ħafna iktar cables għax hekk qabel kien ikollna fuse. U neqpaw għaddejn wieħed għall-kċina u l-oħra l-isfel pija kollu u l-oħra illum mhux hekk, illum għandek kull cable sejjer għad-dibi, insomma ikun iktar selettiv. Issa, kif qed isir f'dar post, wara li ħajkun hawnhekk u mbagħad ħajsir l-screed tajjeb. Issa screeds għaw diversi tip ta' screeds, hemm pereżempju jista' jiġi tip ta' konkos, tip ta' siment. Meta jkun hekk speċjalment ngħidu mhux bħala għax hawnhekk qegħdin fuq il-ħamrija ma pereżempju livelli ta' fuq anki hemm dak li minflok jkollu bżonn ikun C25 concrete jista' jkun C15 kważi, imma dejjem jiddependi skont il-ħxuna li jkollok bżonn biex tinvella l-art tajjeb. U forsi għax ġiltlek, li mill-aqwa, it-torba jew l-iskrit? Meta qabbilhom like with like. Tista' tuża t-nejn. Mela, imma jekk inti qed tirreferi biex kif ħanwaħħal il-madum, illum l-aħjar li tagħmel hija ikollok screed, ġa tkellimna ftit fuq għadin, speċjalment kif tinvella u kif tagħmlu, tista' tkun jew bil-puntell jew inkella jkollok hawn min jagħmillek posti u il-konkrit ta' kemm jimla sa ċertu livell jibqa' miexi. Aw minnu aw jekk inti għandek umdi ta' taħt, pereżempju kif għannaw, dik hija konsiderazzjoni oħra x'tip ta' x'għandna bżonn nagħmlu jew kif ħa nipproteġu iktar biex inqas jitla umdi ta'. Għandek bżonn pereżempju anki kif ħajsir f'dal-post, ikollok taħseb għal underfloor heating pereżempju li ħajjiġi fuq, daw koll għandhom bżonn ikun l-art tkun dritta. Lixxa, issa. U trid tkun invell. Issa, mbagħad hemm għax din mistoqsija hemm ħafna kbira. Anke pereżempju livell aħħar biċċa għandek ngħid tuża self-leveling. Imma iktar ma jkun perfett l-art inqas tiswik biex twaħħal il-madum. Ħaġa importanti li vera nixtieq nagħmel enfasi fuqha hija li jekk inti għandek il-madum ma tistax tħaxxen bil-kolla jekk il-kolla ma tkunx tajba mela għandna l-concrete screed. Namlu u mbagħad se nwaħħlu l-madum, il-madum ikun fih ċentimetru bejn wieħed u ieħor. Issa l-screed ġieli jkun taraħ dak ishom jużaw bħala brax biex ikun bih, dik il-ħxuna jkun 6 mm, 7 mm, ħafna mill-ixkejjer li jkollhom miktub da jista' jasal 6 mm ħxuna. Ma tistax tħaxxen għax l-art mhix dritta u tħaxxen tagħmel 15 mm għax biżmien tmur tara l-art perfetta. U l-madum l-kolla tiqpa tiġbet u jiġik ċertu ħanek. Allora, meta taraħ, inti taraħ lestu lix kollox bomba, mbagħad. Tliet xhur wara tibda taqa' fih, qed nasaġra ma' vera, għax jispiċċa l-ħanek. Għal mistoqsija tiegħek se nagħmlu, l-għoli ġieli ma jkollokx fejn tagħmel pajpijiet, ikollok bil-fors tuża ikollok bil-forsi sa torba. Tisma, imma ta' fuq tkellimna dwarha, jien nitkellmu sew fuq ta' ġewwa. X'inhu huwa dal-screed speċjali, dal-eco screed li huwa sostenibbli kemm jista' jkun? Mela, il-sostenibilità tiegħu hija għax qed jużaw recycled plastic. Li dan jiġi parti mill-screed li inti mbagħad ovvjament qed jagħmel għandu s-saħħa li għandu bżonn, għandu l-insulation li għandu bżonn, ġifieri għandek ħafna vantaġġi. Kunu għafu li jekk id-dar ikollok il-parke, hemm it-tendenza li timbih aktar malajr. Touchwood.